Nistednukom tingħaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Cicluna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex aktar ma qiegħed jersaq il-jum tal-festa solenni tas-salvazzjoni tagħna, aktar nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw bil-qima kollha il-misteru tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, dan hu l-kmand li tajt lill-poplu tiegħi u għedtilhom. Isimgħu minn kliemi u jiena nkun Alla tagħkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u imxu fit-triq kollha li qiegħed nordnalkom għal ġid tagħkom. Iżda huma ma semgħux, ma tawx widen, imxew skont il-femijiet tagħhom, skont l-ebusija tal-qalb ħażina tagħhom, marru lura flok il-qudiem. Minn mindu missirjietom ħarġu mill-Eġittu sal-lum, battilhom il-qaddejja kollha tiegħi, il-profeti, kuljum ħabbrikt li nibatomkom. Dana kollu qatt ma semgħu minni, qatt ma taw widen, anzi websu rashom għamlu għar minn missirjietom. U inti jgħidilhom dan kollu, imma ma jisimgħux minnek. Isejħilhom, iżda ma jweġbukx. Inti jgħidilhom, dan hu l-ġens li ma jismax leħen il-mulej Alla tiegħu, li ma jilqax il-korrezzjoni. Issewwa qab u tbiegħed minn fommhom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-lena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Flimkien, mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Flimkien, mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal f'merba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni missirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Flimkien, mhux li kontu llum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom.
Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu kien qiegħed ikeċċi xitan li kien imbikkem. Meta x-xitan ħareġ li imbikkem tkellem u n-nies staġbu. Iżda xi wħud minnhom qalu bis-saħħa ta' Belżebul il-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten, oħrajn biex iġarbuh riedu minn għandu sinjal mis-sema. Iżda intebax kienet il-fema tagħhom u qalilhom kull saltna maqsuma fiha nfisha ssir ħerba u taqa' dar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll kontra tiegħu innifsu kif se żomm wieqfa s-saltna tiegħu. Għax intom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Belżebul inkeċċihom ix-xjaten. Ma kien jien jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belżebul u li jitkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom. Għalhekk huma stess ikunu l-imħalfin tagħkom. Iżda jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm il-bniedem qawwi orma tajjeb jassess il-palazz tiegħu ħwejġu jkunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbeż fuq u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jqassam il-priża tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi ixerred. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bi. Forsi wieħed ta' min jistaqsi għaliex nisimgħu dan il-Vanġelu propju f'dan l-istaġun tar-Randan. Ma nafx jekk kellkomx ix-xorti segwu il-liturġija sabiħa li għamilna fil-parroċċa ta' San Ġorġ għall-Qormi l-ħadd li għadda meta lil dawn ħutna li se jitgħamdu flajt lill-adulti li sqof għamilhom l-ewwel skrutinju, teżżiża ġejja mill-Latin li też skrutare, anke li tarbel, teżżeż biex tarbel. U waħda mit-talbiet ta' dan l-ewwel skrutinju qabel il-magħmudija tagħhom hija li huma jarfu ħtijietom mhix qrara pubblika, imma peress li l-magħmudija taħfir id-dnubiet, il-katekumen jridu jirrealizzaw li għandhom bżonn il-maħfra ta' dnubietom. Mbagħad l-isqof jagħmel talba ta' eżorċiżmu. Jitlob li l-mulej jeħlishom mill-ħakma tax-xitan. U hekk ukoll fl-iskrutinju tal-ħdud li fihom se nlaqqawhom nitolbu wkoll fuqhom il-ħelsien pereżempju mill-qawwa tas-seħer, tal-maġija, ħafna affarijiet li aħna anke li m'għamdin kultant naqgħu fihom. U allura dan il-Vanġelu jispjegalna għaliex il-Knisja għandha dil-qawwa fuq ix-xitan li kienet il-qawwa ta' Ġesu stess, u Ġesu jinsisti li l-qawwa fuq ix-xitan mhix ġejjax għandu biex jiftehim miegħu isma' aħna ta' parsi nagħmlu li inti ħriġtu niftehmu bejnietna. Ġesu jinsisti li m'hemmx kompliċità bejnu u bejn ix-xitan, huwa wieħed mill-mumenti fejn kważi jieħu għalih għax biex jinkuh u biex iwaqqawlu l-qawwa tiegħu jgħidu ma dana jiftiem max-xitan u jagħmlu xena. Importanti ħafna li aħna ma noqogħdux imwerwin u fissati mix-xitan, jekk inti ma' Ġesu, jekk inti tersaq lejn il-qrar l-aħwa huwa l-ikbar eżorċiżmu. Inqeru ta' spiss biex ikonna din il-qawwa kontra l-inganni tal-ħażen li aħna nersqu lejn mulej ngħidulu għandi bżonn il-ħniena tiegħek aħfir li dnubieti huwa l-aqwa eżorċiżmu. Għax huwa Ġesu stess li qed ifejqek, qed jilliberak, qed jagħtik il-qawwa biex ma tinfiritx minnu. Importanti wkoll nifhmu li dana x-xitan li keċċa Ġesu huwa xitan imbikkem jgħidu,
keċċa xitan li kien imbikkem. Aħna ħafna drabi nkunu vittmi ta' tbikkim, ma nitkellmux, innuqqas ta' komunikazzjoni fil-familja, bil-koppja, ġenituri mal-uliet, l-uliet mal-ġenituri, fuq ix-xogħol. Ejjew naraw fil-ħajja tagħna kien hemm mumenti fejn aħna qegħdin imjassrin mill-ispirtu imbikkem, mhux bil-fors mix-xietan, imma mill-ispirtu mbikkem. U nitolbuh il-mulej jeħlisna għax meta x-xitan ħareġ li mbikkem tkellem. Il-mulej llum mhux biss nitolbuh jeżerċita l-qawwa tiegħu biex jeħlisna, ma wkoll nitolbuh din il-ħaġa. Eħlisna mill-ispirtu mbikkem li jfixkel il-komunikazzjoni ta' bejnietna. Ħuti fid-dawl ta' din il-kelma tal-lew nitolbu l-mulej biex jeħlisna bħala individwi, soċjetà, bħala dinja mill-ispirtu ħażin li jagħmilna imbikmin mingħajr kelma, mingħajr komunikazzjoni bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħafna drabi nkunu f'sitwazzjonijiet fejn tassew nkunu mbikmin għax nibqgħu mingħajr kliem qudiem id-dulur, qudiem il-mewt, qudiem l-inġustizzja, qudiem il-mart, tibqa' bla kliem. Ma jibqalekx kelma xtajt. Huwa mod ieħor kif tkun imbikkem, għax dak huwa mhux ġej mix-xitan imma mill-ispirtu tas-silenzju li huwa għażiż. Il-mulej jagħtina l-grazzja narfu bej id-bikkim tad-dulur u l-kompassjoni u d-bikkim tal-qalb jibsa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-eżorċisti tagħna dawn li qed jagħmlu servizz kbir fid-djoċeżi tagħna biex ikunu l-istrument li permezz tagħhom il-mulej permezz tal-Knisja kull qawwa li poġġa fil-Knisja jeħles il-sħusna oppressi, il-ħutna oppressi mix-xitan mill-qawwa tal-ħażin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna qatt ma nitwerru quddiem il-ħażen imma biex nuża espressjoni ta' San George Preka, niggranfaw mal-mulej, għandu di l-espressjoni ħelwa fis-supplikazzjoni. Mulej għatini grazzja niggranfa miegħek, bħal tarbija iggranfata ma' nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni ta' ommok addolorata, tatina l-grazzja biex dan ir-randan ninħelsu minn kull ħażen u meħtijietna bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Naddaf mulej lill-poplu tiegħek minn kull tinġis u ħażen biex l-offerta tiegħu tkun toġbok u bedu mill-qerq ta' kulena firaħ int li wettu lena tas-sew bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nirfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Intritna nrodulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli jekk aħna l-midin bin inrażnu fina drawwiet ħżiena u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tjiba tiegħek. Għalhekk ma tajja blaqat tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex f'tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieb u għalina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-sarna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek. Tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubit tad-dinja. Ħenni dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes, fit-tiba tiegħek għatina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri qaddisa u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-promo diġà rajtuha diversi drabi f'dawn il-ġranet, imma nixtieq nieħu l-opportunità biex infakkarkom min jista' biex nieħdu sehem fil-qudiesa għal bżonnijiet tal-Papa li se nagħmlu propju is-sibt filgħodu 18 ta' Marzu fid-9:30 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Min jista' wkoll jista' jsegwiha fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, mhux se tkun fuq TVM minħabba kwistjoni ta' ħin, imma tistgħu issegwuha. Min jista' jattendi bil-preżenza fiżika napprezzaw ħafna
li nitolbu flimkien għal-qdusija tiegħu il-Papa. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nistednukom tinaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:30 ta' filgħodu. Nofru dan ir-Rużarju skont l-intenzjonijiet u għall-bżonnijiet tal-qdusija tiegħu il-Papa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, kulli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni.
Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejja ħall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema jgra fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor.
Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva,
lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema u l-bżonnijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik, kulli titin kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawr ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-fertana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minal l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħed nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħed nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħed nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċezzjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni
Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk inħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.